Jeħtieġ li fil-qassam edukattiv isiru inizjattivi kemm jista' jkun malajr li jħeġġu li ż-żgħażagħ jkomplu jinvestu fihom infushom billi jkomplu jitħarrġu fl-oqsma li jinteressawhom. Għaliex b'dan il-mod, l-ammont ta' żgħażagħ li jagħżlu li jiefqu mill-istudji tagħhom ta' 16-il sena u jidħlu fid-dinja tax-xogħol ta' din l-età jonqsu. Dan saħqu l-Ministru Evarist Bartolo waqt it-tieni laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika gvern li jisma. Għal dan il-għan il-budget għall-2015 għandu 26 miżura mirata speċifikament biex iż-żgħażagħ jevvanzaw fl-istudji tagħhom fil-waqt li dawk li waqfu jistudjaw jingħataw l-opportunità li jerġgħu jibdew jitħarġu. Dan fil-waqt li l-fondi allokati għall-edukazzjoni fil-budget żdiedu fl-2014 u l-2015. F'interventi għaw il-Segretarju Parlamentari għall-Innovazzjoni Riċerka ż-żgħażagħ u Sport Krista Ġus irrefera l-miżuri fil-budget tal-2015 immirati biex il-qasam sportiv jissaħħaf pajjiżna. Fosthom taħriġ amministrattiv dan il-qasam u pjanijiet tal-trek tal-karozzi u l-muturi f'Malta u għal shooting range tal-livell internazzjonali. Is-Segretarju Parlamentari tkellem dwar ix-xogħol tal-gvern f'dawn l-aħħar xhur fil-qasam sportiv, fosthom permezz tal-ippjanar ta' kostruzzjoni ta' numru ta' grounds madwar Malta Għawdex u studju għall-iżvilupp għaċ-ċentru sportiv fil-Marsa. Għadu sostna li ż-żgħażagħ kienu indirizzati wkoll f'dawn l-aħħar xhur fosthom permezz tal-politika nazzjonali taż-żgħażagħ permezz tal-vot 16, il-ħolqien ta' Youth Hubs u l-programm Youth Dotting. Dwar ir-riċerka u l-innovazzjoni s-Segretarju Parlamentari rifera l-Istrateġija Nazzjonali biex pajjiżna jilħaq il-mira ta' flus allokati għar-riċerka, waqt li rifera għax-xogħol li għaddej fiċ-ċentru tax-xjenza interattiva.